Dik ta' 2 filgħodu kienet għodwa mimlija mozzjonijiet tal-istudenti, l-għalliema u l-ġenituri. 31,000 tifel u tifla daħlu lura fl-iskejjel primarji u sekondarji. Responsabbli minnhom se jkun hemm kważi 10,000 edukatur fil-maġġoranza għalliema u LSAs. Għall-istudenti ta' 7 sena fl-iskola medja ta' Ħall-Kirkop, dan il-jum fisser ukoll era ġdida, kif din l-iskola fetħet il-bibin tagħha l-ewwel darba b'235 student ħerqan iżanżnuha. Żorna din l-iskola fejn mimlijin enerġija anke fis-sigħat bikrin ta' filgħodu, l-istudenti fissru l-eċitament tagħhom għal dan il-kapitlu ġdid f'ħajjithom, l-ambizzjoni li jitalmu iżjed u dawk id-daqsxejn ta' nervi għax se jibdew iqummu kmieni ma naqsux. Nibdew ftit għax kolli bżonn inqum kmieni. Ma looking forward għal sena ġdida issa. Għal xiex liktar? Peress li skola ġdida kbira. Eċitata ħafna u nervuża għax min jaf it-tfal ġodda. Veru eċitata għax l-rajt ritratti tagħha nixtieq nara kif tidher minn ġewwa u formalna lina ġifieri bullies se jkun hemm daqshekk. Qed iħossni vera excited, qed iħossni vera happy li qed nara ħbieb. U qed nħossni mdejja għax pereżempju issa mhux ħankun mal-papi tiegħi. Eċitata u rrid nibda lezzjonijiet għax għandna futur f'din l-iskola. Ma naqsitx l-ansjetà tal-ġenituri li wara s-sajf bulidhom dejjem id-dar issa se jħalluhom jimirħu f'ambjent ġdid. Naf li ħajħdu ħsibhom ħafna l-itfal, però taf inti bħala parenti sek minn primarja sekondarja, soġi tħossok naċċitata u sakemm tara l-itfal is-settiljati. Li tbeżżani minn ċertu li tfal oħra taf x'inti għax li ħajkun hawn tfal ġodda, mhux bħal sena ta' qabel. Però nitlob l-Alla li forsi jekk il-bambini rejt it-tifla tintegra ma' kulħadd. Għalkemm għall-bosta l-liema din mhix l-ewwel sena tagħhom qed jagħmlu l-ewwel ġurnata dejjem tkun speċjali, u mbagħad meta tqis li daħlu f'ambjent ġdid ukoll. Nkun inni nipprepara mentalment ma once li naf li ħanqum mal-iskola nkun daqs it-tfal jekk mhux iktar eċitata. Ma naħseb fl-aħħar mill-aħħar trid tkun skola fejn jiġu preparati s-soċjetà ta' għada. Ġifieri naħseb dan għandu jkun il-motto u l-programm ta' kull għalliem u ta' kull membru tal-istaff li skola ġdida li ħatkun tajnuna biex is-soċjetà ta' għada tkun iktar b'saħħitha. Ironikament il-kap tal-iskola Charmaine Piżani Grixti kienet l-iktar persuna tranquilla li ltqajna magħha. Jiena li din hija ġurnata normali mal-istudenti tal-Year 7. Jien għamilt ħafna snin in charge mill-istudenti tal-Year 7 u dawn l-affarijiet ta' studenti għadhom diħlin, l-studenti li huma ansjużi li għal-jom huwa kollox ġdid, kollhom ansjetajiet u biżat ukoll. Imdorrija illi niddiljaw ma' dawn il-biżat u dawn l-affarijiet. Fiduċja sieħa fl-għalliema fl-assistenti kapijiet u fuq kollox l-istudenti u l-ġenituri, Piżani Grixti konvinta li din is-sena se tkun waħda tajba.